din id-deroga kienet dwar li wieħed jista' jonsob. Dan hu Charles Azzopardi, il-kelliem għal kaċċa u l-insib tal-Partit Nazzjonalista, li ddeċida li jagħmel video fuq il-pjattaforma TikTok li fih għamel paniġirku sħiħ waqt li anka rikeb fuq is-sentenza mogħtija mill-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea kontra pajjiżna fl-aħħar jiem. Fil-fatt fuq il-video fejn spiċċa laqgħat kritika vasta, il-kelliem nazzjonalista infex f'retorika ta' attakki kontra l-gvern, fejn anka provjat elezzjoni lill-gvern dwar x'għandu jagħmel biex jissalvagwardja l-prattika tal-insib pajjiżna fuq 7 speċi ta' safar tal-għana. Minkejja dan biex jipprova jintoġob ma' segwaċi tiegħu, Azzopardi uża asfur domestiku, kanarin, li ma ssibux fis-salvaġġ jekk mhux għax ħarab li xi ħadd mid-dar tiegħu. U allura wis inqas jaqa' taħt id-deroga mid-direttivi tal-asafar li ġiet adottata minn Malta fl-aħħar snin. Fil-fatt, is-7 speċi ta' asafar li jaqgħu taħt din id-deroga huma dawk taż-żebbuġ, il-gardell, l-ekri, il-ġojjin, l-aparell u l-verdun. Dik li ġiet deskritta bħala mossa finta minn Azzopardi, blużu ta' kanarin abjad f'gaġġa, ġiet innotata minn bosta. Fost dawk li reġixxew għal dan kien hemm id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista u Ewroparlamentari Eliksa Ġussaliba li nnota kif kelliem nazzjonalista lanqas biss kien jaf jagħmel distinzjoni bażika bejn asafar skont id-deroga u kanarin abjad silġ. U rrimarka b'ironija li dan ġej minn supposti li tinbotta l qudiem l-interess ta' eluf ta' nassaba Maltin u Għawċin. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clint Camilleri li hu responsabbli mill-qasam tal-kaċċa u l-insib f'pajjiżna qal li l-Gvern ikkonferma li d-deroga ta' riċerka applikata sa mill-2020 kienet waħda leġittima għajr għal xi rikjesti tekniċi. U għal li kommess li indirizza dawn ir-rikjesti u kif dejjem għamel ikompli jipproteġi dan id-delizzju b'konformità mal-liġi u d-deċiżjoni Ewropea.